Il-kes ħafina li kellna fl-aħħar sigħat tal-2014 u fl-ewwel mumenti ta' din is-sena ġdida waslet biex ħafna jikkonsmaw iktar elettriku. Dan b'mod partikolari bl-użu ta' affarijiet li jsaħnu id-djar jew il-postijiet tad-divertiment. Il-kap eżekuttiv tal-Enemalta Fredrika Zoppardi ikkonferma kif id-domanda l-elettriku żdiedet sew meta mqabbla mal-istess żmien tas-sena 2013. Jekk nieħdu fl-aħħar 10 snin, il-provista tal-elettriku din is-sena kienet l-ogħla li nitkellmu aħna dejjem lejliet l-ewwel tas-sena li għal ħabta tas-seba' laħqet 350 megawatt. Issa jekk nikkumparaw din mas-sena l-oħra hija żieda ta' madwar 12%. Ġifieri iva hija kkunsidrata waħda għolja. Dan ovvjament huwa il-kaġun tagħha l-ammont ta' kesħa. Dan wassal għal aktar xogħol għal ħaddiema tal-Enemalta. Il-kumpanija mhux biss kellha 75 ħaddiem xogħol għaddejjin iwieġbu għal kull eventwalità, iżda magħhom kien hemm ukoll oħrajn li kienu mħejja għalli jista' jinqala. Fil-fatt dawn irrapportaw mill-ewwel kull meta ssejħu biex jagħtu l-għajnuna. Fost oħrajn tekniċi tal-Enemalta ħadu ħsieb ukoll li jgħinu lil xi klijenti li kellhom diffikultajiet fil-provvista wara li għabbew iċ-ċirkwiti tal-elettriku tagħhom iżejjed. Dan bażikament min-naħa ta' anke residenzi, eċetera, jista' jkun li minħabba li fid-djar tagħhom jixelu apparati iktar milli jixelu normalment, itiru l-fjuses għax jaqbżu il-limit tal-fjus u mbagħad ikonna mmorru aħna bħala Enemalta biex nibdlu l-fjuses tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Enemalta Fredrika Zoppardi qal li l-mod kif ħadmet il-kumpanija f'dawn il-jiem huwa wkoll konformi mal-att ta' miżuri li qed jittieħdu biex titjieb l-effiċjenza fis-servizz. Dan b'mod partikolari biex jonqos il-ħin li fih l-Enemalta twieġeb għat-talbiet għall-għajnuna, speċjalment fi żminijiet kritiċi.